is-seminar huwa intitolat Is-sessiżmu fil-lingwa Maltija. Dan ifisser li bażikament f'dan in-nofsinhar aħna ħanagħmlu eżerċizzju soċjolingwistiku. F'sens wiesa' is-soċjolingwistika tistħarreġ l-effett li għandha l-lingwa fuq is-soċjetà u kif l-istess soċjetà taffettwa l-lingwa mbagħad. Mod reċiproku. Is-soċjolingwistika għalhekk hija xjenza li tarbel kif il-lingwa tirrifletti ambjent u dispożizzjoni soċjali partikolari fih dan grupp jew komunità. Il-lingwa kapaċi tikxef l-ideat, il-valuri, it-twemmin, il-livell edukattiv, l-istatus soċjali u l-bagalja kulturali biex ngħidlek tal-kelliem individwali u tas-soċjetà in ġenerali li titkellem l-istess lingwa. Għaldaqstant ikunu żbaljati jekk naħsbu li l-lingwa hi sempliċement mezz ta' komunikazzjoni. Hija ħafna aktar minn hekk. Dan ifisser li meta nistudjaw il-Malti ma nkunux biss qed naraw kif il-Maltin jikkomunikaw bejniethom. Dik hija viżjoni reduzzjonista ngħidilha jien. Meta nistudjaw il-Malti nkunu wkoll qegħdin naraw kif jaħsbuha il-Maltin bħala poplu. Irridu nitilqu bil-premessa li kull lingwa għandha kontenut ideoloġiku. Jiġifieri tħaddam fiha set ta' valuri li ħafna drabi jiġdu it-twemmin u anke l-preġudizzji tas-soċjetà li titkellem. U l-Malti ovvjament dan mhuwiex eċċezzjoni. U s-soċjologi tal-lingwa jistgħu xi darba jgħidulna xi ħaġa fuqna nfusna billi jistudjaw il-lingwa li nitkellmu. Ħanagħti eżempju wieħed barra mill-kuntest tas-seminar tal-lum. Pereżempju, meta kont iżgħar kelli fissazzjoni jiena li nitgħallem il-grammatika ta' Cremona bl-amment. U f'xirokna xilqiet tal-grammatika ta' Cremona kont rajt li meta aħna niġu biex ngħidu l-pronomi personali jiena, inti, huwa, eċċetera, eċċetera. Cremona jgħid li meta nesprimu dawn il-pronomi irridu ngħiduhom skont il-grammatika fl-ordni li jidhru fil-paradimma. Mela suppost li fil-grammatika inti tgħid jien u int. Għax jien tiġi l-ewwel u hu jiġi l-ewwel. Jien, int u hija t-tielet persuna. ċoe, mhux bħall-Ingliż li forsi għal raġunijiet ta' politizza ta' edukazzjoni jgħidu you and me. Issa, di m'għandix taqsam xejn mas-sessiżmu imma għandha implikazzjonijiet soċjoloġiċi ma nafx, ħanazzarda ngħid dak ifisser li l-Malti huwa minnu nnifsu egoċentriku għax ipoġġi lilu nnifsu l-ewwel qabel ħadd ieħor. Qed taraw ġifieri l-lingwa mhix innoċenti, il-grammatika mhix innoċenti. Imma hawnhekk ovvjament f'dan is-seminar aħna se nagħmlu strettament l-elementi sessisti tal-lingwa. U hawn min isaqsi is-sessiżmu jidher biss fl-espressjonijiet, fl-idjomi, fil-qwiel. Mhux biss għax dik hija ħaġa ovvja. Kif qed l-iktar ħaġa fil-fatt li tinteressani hija kif is-sessiżmu fil-lingwa jitfaċċa fil-grammatika. U dik mhix daqstant ovvja. Nispera li f'dan is-seminar ħanesploraw dil-ħaġa. Fil-grammatika. Nagħti eżempju żgħar. Il-kelma min fil-Malti, min, hija maskil. Okay? Ejjew ngħidu tax-xenarju. Jiena qiegħed nagħllem fil-klassi u qudiemi għandi udjenza ta' tfajliet biss, m'hemmx tifel wieħed, m'hemmx ġuvli wieħed. Araw kif nitkellem. Min se jiġi jiktib li din is-sentenza fuq il-bord? Tfajliet biss, Ma nistax ngħid min se tiġi tiktib li?
Il-grammatika tiddettali li rid tuża il-forma grammatikali maskili bil-fors. Forsi dawn ma nkunux konxi aħna tagħhom mill-ewwel, imma ta' min jinvestigahom, għalhekk is-soċjologi hawnhekk kapaċi jagħmlu eżami tal-lingwa tagħna ħajdulna aħna minn aħna. Għax jirriflettu u jikxfu ċerti preġudizzji kif qed l-ewwel. Illum il-ġurnata bosta soċjetajiet qed jippruvaw jevitaw il-preġudizzji lingwistiċi. Matul is-snin ħafna laħqu rabbew dispożizzjoni patriarkali, nammettu li, jiġifieri kellhom perspettiva soċjali li xaqleb ħafna favur ir-raġel. Din x'aktarx kienet toħloq diskriminazzjoni sesswali inġusta billi tinjora u saħansitra tbaxxi sem il-mara fis-soċjetà. L-użu tal-lingwa jista' jqanqal jew jinforza opinjonijiet sessisti. Meta bdew jidhru l-ewwel parlamentari nisa u reċentement anke kellna sindki nisa. Ma stajniex nużaw pereżempju l-kelma ministra għal raġunijiet forsi ovvji. Tixbaħ il-kelma minestra, ma għax ma spajta l-kelma ministrajiet, ministru jgħidu xorta. Jew sindka, ma spajta l-kelma sindku. Xorta kellna nużaw kifet ministru jew sindku. Dan ifisser li storikament in-nisa ma kinux prominenti fil-qasam politiku, normalment ma kinux jokkupaw karigi prominenti fil-qasam politiku. Madankollu jidher illum li l-lingwa qiegħda tadatta ruħha sew għal dan it-tibdil soċjali. Fil-fatt iż-żminijietna ma nsibu ebda diffikultà sabiex nużaw dawn it-termini li ħansemmi issa, kunsilliera għal kunsillier, kandidata għal kandidat, rappreżentanta tal-gvern flok rappreżentant tal-gvern, segretarja parlamentari għal flok segretarju parlamentari, ambasċatriċi flok ambasċatur. Għandna l-forum femminili għal daw u jiġdu ovvjament il-preżenza tal-mara fuq sma li forsi qabel kienu assenti. Issa, kemm sessista l-lingwa Maltija? Saftit ilu, kull meta konna nsemmu l-kliem pulizija, pilota, dentista, inġinier, mekkanik, President tal-Repubblika, konna nassumu mill-ewwel qed nirreferu għar-raġel. Imma llum mhux biss għandna pulizija, piloti, inġiniera, mekkaniks nisa, issa saħansitra kellna wkoll żewġ presidenti tar-Repubblika nisa. U bil-maqlub forsi ukoll eżempju ieħor huwa qabel meta konna ngħidu tajpista kienet tiġina f'moħħna xi tfajla wara l-iskrivanija, veru? Iżda il-ġazz illum sar neutru. Ħanati eżempju ieħor interessanti ta' kif il-grammatika tista' tindika kemm sessista l-lingwa. Per eżempju, fil-Malti l-ekwivalenti tal-gerund fl-Ingliż u tal-infinito Taljan hija l-mamma tal-verb, għal-ispjegar xejn. Dik li jgħidu fil-grammatika is-citation form, jiġifieri il-kelma li inti tfittex fid-dizzjonarju. Fit-Taljan inti tgħid giocare issib li huwa neutrali, giocare fit-Taljan. Fl-Ingliż play, neutrali. Fil-Malti kif tassiba l-kelma? La, il-mamma, fil-maskil. Umbagħad, wara tgħid li fil-femini tgħid labet, imma is-citation form, jiġifieri il-forma li tirreferi għaliha fid-dizzjonarju hija l-forma maskili. Il-mamma, il-punt ta' tluq huwa l-maskil. U kif fin-nomi? Inti l-kelma tifla ma ssibix fid-dizzjonarju? Inti x'issir fid-dizzjonarju? Tifhem. Umbagħad bħala addenda ħdejja femmini tifla plural tfal. Erġajna, il-citation form kemm tal-verbi u kemm tan-nomi huma maskili. Hemm l-punt ta' tluq. Dan ifisser li l-punt ta' riferiment ta' kull inflessjoni jew derivazzjoni grammatikali huwa l-ġens maskili fil-Malti. Qed tinti rifletti ovvjament grammatika
ħanejdula hekk androċentrika, ġifieri ibbażata fuq ir-raġel. Is-sessizmu fil-grammatika huwa pjuttost sottili. Iżda l-lingwa kapaċi tikxef il-preġudizzi tagħna b'mod aktar espliċitu. Is-sessizmu jidher miżruħ ġmielu fid-drawwiet lingwistiċi tagħna u nħanalaq daw iż-żewġ eżempji żgħar. Pereżempju fil-Malti għandna l-kelma irġulija. Mela, aħna ngħidu dak raġel, ġifieri bniedem tal-affarijiet tiegħu, bniedem ta' min jorbot fuqu, u ngħidu wkoll dik mara, dik mara affidabbli ta' min jorbot. Imma m'għandniex l-ekwivalenti femminili ta' irġulija. Għaliex? Ma nafx. Lakuna li, lakuna lingwistika. U l-aħħar eżempju ħalli ma ntawwalx, iż-żewġ kelmiet bil-Malti marti u żewġi. Irriflettu daqsxejn fuqhom dawn iż-żewġ kelmiet. Jiena ngħid ħanibda mill-mara. Il-mara tgħid żewġi, issa l-kelma żewġi ġejja minn żewġ, tnejn, hemm idea ta' partnership. Partners fi żwieġ. Żewġi, żwieġ, partners fi żwieġ. Mela meta tgħid żewġi, my partner in marriage. Imma jien raġel, marti, m'hemmx idea ta' partnership, hemm idea ta' ownership.